Il-miri finanzjari huma essenzjali f'kull prezentazzjoni tal-budget u dawn il-miri reġgħu intlaħu, kontrarju għal dak li kien jiġri li imodi Meta l-ħadd Ministru għall-Finanzi l-Gvern kellu ma' wiċċu deficit fermola minn dak imbassar. Riżultat li pajjiżna raġa ddaħħal fil-proċedura ta' deficit eċċessiv mill-Kummissjoni Ewropea. Din kienet it d darba faxar snin li seħdan. Dawk li jgħidu li l għada ekonomika f'pajjiżna kienet tajba nishtiq infakkarom li pajizna kienadu kem iddaħal fil macro imbalances procedure, procedura uħra, fejn il-Komissjoni kienet etwissi fuq id-djun muġbis publiċi imma u koll privati. Illum dan kollu għastorja storja tal-passat għax pajizna ħareġ blunuri miż-żewġ proċeduri. Flewan of din s-sena Malta reġistrat kabir ekonomiku ta' 4.1%. it kabir reali wa aktar mid-dopju ta' tkabir li kienem fl-Unjoni Ewropea u fil-Zona Euro. Awn, il mejdi ta' tkabbir ekonomiku fl 19 tal-2016 kien ta' 1.9%. F'April ta' din is-sena, iż-żieda totali fl-impjiegi kienet ta' 7,400 persuna, u rata ta' għadd niżlet għal-livell rekord baxx ta' 4.9% fl ulju ta' din is-sena. Il-deficit tal-fondi pubblici għal-2016 mis-sen ikun ta' 0.7%, titib tal 0.4% punt fuq l-istima oriġinali għal din is sena Dan ifisser ukoll titib 0.7% fuq is sena li għaddit. Id-dejn publikum għabbel ma' l-prodott domestiku gross kompla nizel biex il pista d-dejn fuq l-ekonomija maltija etjon os. Fl-ħar tal-2013 id-dejn nizel għal-68.6% fl aħħar tal-2014 nizel għal 67.1 fil waqt li fl aħħar tal-2015 nizel għal 64 fil-mija. Din is-sena mistenni jinżel għal 63.3 Id-bassira li ġej jgħid li tkabir fl impegji jibqa' b'saħħtu u jkun ta' 2.7 fil-mija, fil waqt li rata ta' qatt tibqa' fil level bax ta' 5 fil Is-sena d-dieħla d-deficit mistenni jinżel għal 0.5 u l pista d-dejn għal 61.9% tal-prodott domestiku gross. Dan fisser l-inqas deficit minn meta b'dew jinġabru l-figuri u l-inqas pista d-dejn nazjonali fl-ħart min ta' xil-sena.